Nsellmilkom meta għadhom kemm daqqu s-6:30 u nilqakom hawnhekk mill-pjazza ewlenija ta' Beltna għal dana is-sagrifiċċju tal-Qudiesa llum kif tafu festa devozzjonali ta' Marija Addolorata magħna għandna Kellis Offrim sejmixxi pontifikal u wara nistendukom tibqgħu magħna biex titu sem ukoll fil-pellegrinaġġ penitenzjali li jitul marra Battan. Meta l-kol tagħna jinsab lest, inħeġġixkom jekk jogħġobkom tqumu bil-wifqa u mill-karti tal-kant li qassamnilkom apposta ta' kulur roża inkantaw flimkien ngħixu il-kelma. Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kum. U miegħek ukoll. Uti l-om tagħna Marija Addolorata reġgħet ġabritna fl-imkien madwar il-mejda biex naqsmu l-kelma ta' bina u l-ġisew id-dem tiegħu fl-Ewkaristija. Biex nitħejjew tajjeb għal din it-talba, għal dan is-sagrifiċċju, ejjew narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej jaħfrinna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li jilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emejl, billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġel u l-qadisin kollha u li jilkom ħuti tolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox
jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, inti rid li ommu tieqaf ħdeħ u dbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Simgħu l-ewwel lezzjoni meħuda mill-ktieb ta' Ben Sirak. Qarim il-ktieb ta' Ben Sirak. Il-erf ifaħħar lilu nnifsu u jiftaħar f'nofs il-poplu tiegħu. Jiftaħ fommu fil-ġemma tal-oli u jiftaħar qudiem il-qawwa tiegħu. Jiena ħriġt minn fommi l-oli u għattejt l-art bħan-nida. Tellajt fil-oli l-arix tiegħi u t-tron tiegħi fuq kolonna sħab. Wara il-ħalliq ta' kollox tani jordni u dak li ħalaqni għażel post tal-arix tiegħi u qalli tella l-arix tiegħek f'Ġakob u wiret semek f'Iżrael. Qabel kull żmien fil-bidu ħalaqni u sal-aħħar ta' żmien ma niġix nieqes. Għamilta ta' għaddej quddiem fl-għarix imqaddes u hekk ġejt imqiegħed fis-sod f'Sion. Bl-istess mod qiegħdni nistrieħ fil-belt maħbuba u s-seta tiegħi kienet fuq Ġerusalem. U xenxilt l-eruq tiegħi f'ġieħ f'poplu ta' ġieħ f'semm il-mulej il-wirt tiegħu. Ersqu lejja intom li tixtiequni u imtlew bil-frott tiegħi għax it-tifkira tiegħi hija aktar ħelwa mill-għasel u s-sem tiegħi minn xhieda għasel. Min jiekol minni jieħdu l-ġuħ għal aktar u min jixrob minni jieħdu l-għaġġ għal aktar. Min jisma' minni ma jkollux għax jistħi u dawk li jaħdmu bija ma jidimbux. Il-kelma tal-mulej. Lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fik mulej jien nistken, tħalli jinqat ninfixel. Fil-ġustizzja tiegħek eħlisni, ressaq bidintek lejja, fittex eħlisni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani. Tassew blata tiegħi u fortizza tiegħi jint, fġieħ ismek mexxini u wassalni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax int il-ken tiegħi. Fidejk innerħi ruħi, int ħlisni mulej alla veru. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Jien fik nittama mulej, jien ngħidlek alla tiegħi jint, fidejki xortija, eħlisni minit l-dewwa u minit dawk li jaħduha kontrija. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kemm hija kbira t-tieba tiegħek mulej, li jint irfajt għal dawk li jibżaw minnek, li jint ħejjejt għal dawk li jafdaw fik qudiem il-bnedmin. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Ngħaddu għat-tieni lezzjoni meħuda mill-qari lill-ittra lill-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talbu suppliki bleħenoli u bid-dmuħ lil dak li seta' isalvah mill-mewt. U ġem ismuh minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur ta' salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdembina fid-dbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma b'dak li mrar blu ġieħ mitmuma nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuwa li madwejjaq li jifnuwa ħasset l-om minn birka. Xweġa ġarbet u xkefrija meta ratu fid-dbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħossa għalija lill-om Kristu u kemm tibkija x'inta raf dil-ħsara. Min ma jħoss id-dwejja tagħha x'inta Kristu l-om jilmaħħa f'niket kbir ma bina.
Għadnu biet tal-poplu l-ħati li l-Ġesu jiratu jbati taħt is-swad blaħnina. Rat li l-bina u baqet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Ommu għajn ta' mħabba lija ġalni nħoss dik id-batija biex jiena nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba la tħallija qatt tittabba imħabti għal Kristu. Qaddisa isma' talbi dawk il-pjagi għedli f'qalbi tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi did-batija għal Ġesu li mħabba fija xerret demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubiti, fis-salib nara ħtijieti, sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka qalbina u rimijaj din il-ħnina biex nħoss l-indiema. Mew Ġesu qed li qudiemi fuq il-pjagi jkun biss klimi u l-passjoni tiegħu. Ġalni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull dbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka jieqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt ma nintilef. Bis-salib fit-treq wennisni u b'mewt ibnek ħarisni, żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmudda l-ġisem f'qajjar, għamel jien li jien nittajjar lejn is-seb tal-ġenna hekk ikun. U bil-wieqfa issa inkantaw flimkien. Ħinja l-Verġni mqattsa Marija il-għalixija sħoqilha l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Klejofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu l-maħbub wieqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: Hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. ħadd ma jażel li jbati fil-ħajja u ħadd ma jfittex id-batija. Imma id-batija hija parti minn nisġa tal-istorja ta' kull wieħed u waħda minna, tal-familji tagħna, tal-komunitajiet tagħna. Meta titfaċċa id-batija, normalment nistaqsu kif nistgħu neħilsu minnha, nelbuha. Imma ftejtu ma' dawk li jistaqsu jekk id-batija għandix sens, għandix tifsira. Wieħed ħassieb Nietzsche jgħid illi is-saħħta mhix id-batija fiha nnifisha, imma l-assurdità tad-batija. Ġifieri li meta d-batija m'għandha xejn sens. Infatti, il-veru dolur huwa li ħafna drabi
id-batija issir esperjenza inutli u tagħmel rovina miżerja mill-ħajja tagħna. F'dal-kuntest, bir-raġuni l-bniedem għandu terrur li jsib ruħu f'qagħda ta' dbatija. Kemm fiżika, imma mhux fiżika biss, anke morali. Bħal donnu rridu nagħmlu minn kollox biex naħarbu dak li jista' iħassrilna il-pjaċir. U sa fejn nistgħu nippruvaw nevitaw, nostru, ninsew dak li jista' jdewwaqna l-imrar tal-ħajja. L-ironija tafu x'inhi? L-ironija hi li llum ħafna qegħdin ibatu qatih fl-isforz li qegħdin jagħmlu biex kemm jista' jkun ibedu id-dbatija minn ħajjithom. Donna kontradizzjoni imma mhix hekk. Illum qegħdin imbagħtu biex ma nbatgħux. Imma mbagħad jiġri li meta bl-isforzi tiegħu ma jirnexxilux jeleb id-dbatija, meta il-kawża tad-dolur tkun tant serja li tibelew, il-bniedem jiżżarma, jaqa' żorba u jġarrab sens qawwi ta' falliment. Illum il-ġurnata il-kultura tal-pjaċir tanti qawwija li saħansitra qed taffettwa is-sistema tat-trobbija, tal-edukazzjoni, tal-ġenerazzjonijiet li tilejn biex nevitawlhom li jbatu l-tfal qegħdin nippruvaw inrabbuhom fit-tajjar. Ħafna drabi nagħmlu ħilitna biex nagħmluhom l-ilma jisfin. Ma jafux x'inhuma ċaħdiet. Il-kelma mortifikazzjoni ikkanċellajnija mid-dizzjonarju. Id-disċiplina tfajnija barra mit-tieqa. Dan japplika ħbib tiegħi mhux biss fil-ħajja umana, soċjali, imma anke fil-ħajja spiritwali tagħna. Sa fejn nistgħu qed nippruvaw inħassru kull għamla ta' dbatija minn nofs u konsegwenza tek maħniex nikbru. Insejna li l-ħajm qatt ma għamel in-nies u effett ta' dan għandna ġenerazzjoni fluida għax nieqsa mill-pedament. Ġenerazzjoni li taħrab l-impenn u s-sagrifiċċju. Ġenerazzjoni li mill-ewwel tinstaram f'qagħdiet negattivi u dolorużi li jistgħu jinqelew fil-ħajja personali, fil-ħajja ta' żwieġ, fil-ħajja tal-familja, fuq ix-xogħol, fil-komunitajiet tagħna. La darba maħniex kapaċi inweġġew, allura appena xi ħadd jirfsilna l-kallu nirreaġixxu. Din il-kultura li wieħed jaħrab jew jevita id-dbatija jinsemmejt il-ħajja ta' żwieġ u sal-familja u tax-xogħol. Imma qiegħda wkoll fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tagħna reliġjużi. Taħkem lilna s-saċerdoti u taħkem l-reliġjużi wkoll. Huwa minnu li d-dbatija hija theddida serja u kapaċi tagħmilna trietaq. Imma jekk narfu ngħixuha, id-dbatija taf ukoll tibnina f'persuni b'saffejn. Id-dbatija għandha qawwa li tenna nimmaturaw umanament u spiritwalment. Id-dbatija tenna niġu f'sensina ħbib tiegħi
Naraw dak li qabel ma konniex naraw. Nażlu l-qamħ mill-karfa neħilsu minn ħafna xniexel li għandna bla bżonn. Konferma ta' dan hija id-doluri li llum qed nagħmlu t-tifkira tagħha. Marija hija l-addolorata għax qed tara lil Ġesu binna jingħata l-mewt fuq is-salejb. Imma għal Marija nistgħu napplikaw dak li smajna fit-tieni lezzjoni, dak li jgħid l-awtur tal-ittra lil-Lowt għal Kristu, meta qal għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. Id-doluri tagħha li mhumiex biss dawk li ġarbet fuq il-Kalvarju, għax kif qalilha Xmon meta ppreżentat lil Ġesu fit-Tempju, sejf jinfidlek ruħek. Id-doluri tagħha kienu tħejjija remota biex minn fuq is-salejb Ġesu seta' jagħtiha missjoni ġdida li tkun il-Knisja. Il-fatt li Marija iffaċċat id-doluri b'mod kostruttiv dan għena biex psikoloġikament u spiritualment tkun matura biżżejjed biex Ġesu jafdala l-umanità. Bħalma l-qamħa tinżela fl-art, titħassar, tmut u tnibbet żbula ġdida, hekk Marija għamlet il-passaġġ mid-dolur għal ħajja ġdida. Ma bqgħetx taħtu d-dolur. Kif miż-żebbowġ misħuq joħroġ iż-żejt u r-riħa tfuq, hekk fil-każ ta' Marija, magħsura bid-doluri tagħha, hija terġa' ssir ta' ħafna wlied. Mingħajr ma nnaqqas xejn mill-kruwa tas-sofferenza u konxju li mal-ewwel impatt tagħna mad-tbatija anke jien naraw id-dinja tinqaleb ta' taħt fuq quddiem Marija Addolorata, illum nixtieq nitlob lil Alla jagħtina l-grazzja li ma naħlux il-ġawar tad-tbatija. Għaliex bid-tbatija u l-imħabba għandhom kapaċità li jifdu, imma l-bnedmin insewa u traskurawa din il-verità. Din mis-sentenza tiegħi, sentenza ta' Martin Luther King. Nerġa' ntenni li d-tbatija taf tkun kera u ta' kisna. Però l-bniedem huwa akbar mid-tbatija u jista' jagħtiha tifsira. Inħallu lil Marija Addolorata tkun ta' ispirazzjoni għalina kif nistgħu nibdlu din l-esperjenza negattiva f'waħda pożittiva. Psikjatra ta' fama, Viktor Frank, jgħid li biex il-bniedem jiskopri il-potenzjal li għandha id-tbatija biex tgħin li l-bniedem jissawwar u jimmatura, jeħtieġlu dik li jsejħilha tbatija sinifikattiva. Tbatija li għandha tifsira. Fis-sens li wieħed ibati għal xi ħadd li jħobb. Dall-argument jaqbel ħafna mal-mod kif aħna l-insara inħarsu lejn id-tbatija. Id-tbatija mhix xi ħaġa li inżommuha għalina, imma nofruha bħala rigal lil ħaddieħor. Nofruha lil dawk ta' madwarna u nofruha lil Alla. Hekk għamlet id-doluri. Missjuqa mill-imħabba għal Kristu u għal bnedmin hija waħdet it-tbatija tagħha ma' dejk ta' bina li bil-passjoni u l-mewt tiegħu fdiena mid-dnub tagħna.
Marija titħaxken ma' Kristu ibati u hekk tingħaqad fl-offerta kollha mħabba li huwa jagħmel lill-Missier biex ipatti għal dnubietna u jerġa' iħabbibna mal-Missier. Marija taf li fis-salib ta' Kristu mhux biss seħħet il-fidwa permezz ta' dbatija, imma l-istess dbatija tal-bniedem ġiet mifdija. Għalhekk Marija ma tagħmilx bħall-apostli u taħrab ix-xena ta' dbatija. Anzi, Marija hija dik l-om li bil-preżenza tagħha f'dik l-arena kollha dbatija wieqfa ħdejn l-imsallab twieżen lil-bina biex ma jaqtax qalbu u tgħinu jgħix dawk il-mumenti ta' doluri kbar. Nistgħu nistħajluha qed tgħid lil Kristu fl-agonija dak li l-uliet il-Makkabejn qalet lil-bina tibżax minn dan il-biċċier imma kun taġieħ għall uliedek il-mewt sabiex jien niksbek mill-ġdejt fi żmien il-ħniena flimkien ma' ħutek. L-esperjenza ħuti tiġdilna li fejn hemm l-imħabba vera anke jekk wieħed ikun ibati din id-batija ma jarajiex min iħobb tassew huwa lest li jħallas kull prezz għal maħbubin tiegħu tagħha. Id-batija mejxa fl-imħabba tbexxaq il-qlub magħluqa, issaħħan il-qlub kiesħa. U dan kemm fir-relazzjonijiet ta' bejnietna kif ukoll fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Il-koll nafu persuni li meta laqathom il-mart irnexxielhom iħitu it-tiċrejt li kellhom fir-relazzjonijiet ma ta' madwarhom u fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla. Ħbib tiegħi, ma naħlux id-dbatija għax dejn għandha valur. Flimkien mad-doluri naqdu is-salib tagħna mas-salib ta' Kristu. Id-batija ta' Kristu msallab ma tneħħi xejn mid-batija tagħna tal-ħajja. Imma titfa' dawl ġdejt fuq id-batijiet tagħna. Bil-passjoni tiegħu Ġesu mhux biss wettaq il-fidwa imma fl-istess waqt tella id-batija tal-bniedem għall-għoli tal-fidwa. Għax aħna msejħejn biex bid-batija tagħna bħad-doluri nissieħbu f'dik il-passjoni li bija seħħet il-fidwa, imsejħejn biex nissieħbu f'dik il-passjoni li bija invdiet id-batija tal-bniedem. Dan l-atteġġament jenna eżistijaj nimmaturaw spiritualment. U meta l-Vanġelu jitlob minna xi ħaġa li tolqotna fil-laħam il-ħaj, ma ninġibdux lura, ma nagħmlux reżistenzi, imma naċċettaw bil-ferħ ir-rieda ta' Alla. Fl-ittra tiegħu San Ġagbu jgħidlek ħuti għoddu kollox b'ferħ meta tħabbtu wiċċkom ma' kull xorta ta' tiġrejb għax għandkom tkunu tafu li it-tiġrejb tal-fidi tagħkom innissel is-sabar. Iva, il-fidi tagħna tenna naraw lilin mid-batija u lilin mill-mewt li bija
il-qawwa r-rieda ta' tbatija fil-ġisem u fir-ruħ tilħaq il-qofol tagħha. Għalina li nemnu fi Kristu, id-doluri jibqgħu doluri. Imma ma' San Pawl nistgħu ngħidu li aħna ma' fusejn imma maħniex ma' tnejn. Imħasbejn imma m'għandniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati imma maħniex abbandonati. Mixħutejn mal-art imma maħniex meqrudejn. F'ġisimna, ikompli San Pawl, dejjem inġorru il-mewt ta' Kristu biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Kristu. F'din is-sena Marjana li qegħdin niċċelebraw fid-djoċesi tagħna, ma nibżewx nieħdu lil Marija addolorata għandna. Nitolbu lil Marija tenna ħalli ngħixu il-misteru ta' tbatija. Marija hija d-doluri ferħana għax frott tad-doluri tagħha mhux biss issieħbet fil-fidwa li ġab Kristu, imma wkoll saret il-bnedmejn kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nissieħbu l-lum mal-Verġini Marija wieqfa ħdejn is-salib ta' bina Ġesu ħalli naqsmu magħha id-doluri li qiegħda ġġarrab f'qalbha. Aħna u nitolbu lil Alla jagħtina l-grazzja li bħala nissieħbu fid-dbatijiet ta' bina ħalli ntemmu dak li huwa nieqes mill-passjoni tiegħu għal ġejt tal-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Mulej Ġesu, inti rid li ommok Marija tieqaf ħdejn is-salib u tbati miegħek. Għati lill-Knisja tiegħek fid-dinja li tissieħeb miegħek fid-dbatijiet tal-passjoni tiegħek sabiex miegħek ukoll ikollha sehem fil-glorja tal-qawmien għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Ġesu, inti rid li ommok Marija ħdejn is-salib iġġarrab weġġat kbar f'qalba tarak vittma tal-kefrija tal-bnedmin. Eħles mill-kefrija u minn kull xorta ta' violenza tant bnedmin li qed ibatu fid-dinja għal ġustizzja u l-verità nitolbu. Mulej Ġesu, inti rid li ommok Marija iġġarrab dwejja kbar tarak imsallab inħabba dnubiet il-bnedmin. Anqal qlub il-bnedmin ħutna sabiex iqumu mill-miżerja li fija jinsabu u jesqu lejn kniedma u sobjina jitolbuk maħfra u ħniena nitolbu. Mulej Ġesu, inti rid li ommok Marija wara t-tiġrib tal-passjoni tiegħek iġġarrab ferk kbir tarak imqajjem mill-imwiet, qajjem għall-lena ta' dejjem il-qraba mejtin tal-fratellanza tad-duluri kif ukoll il-ħutna l-mejtin li tul ħajjithom fid-dinja issieħbu ma' ommok Marija fid-duluri tagħha nitolbu. Mulej Ġesu, fl-aħħar nett inti rid li ommok Marija tkun ħdejk inti u tbati u tmut fuq is-salib għall-fidwa tagħna. ħatkun magħna bħala l-aktar ħanina fit-tiġrib u l-hemm kollu li jiġi fuqna tul ħajjitna f'din d-dinja nitolbu. Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj, fuq is-salib inti tajtna lil ommok Marija biex tkun omna. Ħatkun għalina l-aktar ħanina u tieħu ħsiebna. Aħna għaddejjejn mill-widien mudlama
ta' din id-dinja ta' dnub biex naslu żgur fil-merat ta' dejjem. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nibqgħu bil-wifqa għal moment wieħed sakemm l-offerti jaslu fih dan l-altar, imbagħad inkantaw flimkien kollni kemm jien. Il-ġabra li se ssir issa b'ħasni li moddija tmur biex inkopru parti mill-ispejjeż ta' dina l-okkażjoni tal-lejla. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Għana mulej umuliet ma' qudiemek u għamil dan is-sagrifiċċju jkun jogħġbu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqalmulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għat-tifħir ta' ismek u Alla ħanejn, il-qattalb u l-offerta li qegħdin nagħmlulek fġieħ il-Verġni imqazza Marija addolorata li x'ħin kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fil-ħniena kbira tiegħek tajtilna bħala l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq. Nerfowhom lejn il-mulejja. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq.
Il-mulej ma'kum. Mijek ukoll. Nerfew qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nfaħruk, imberkuk u nxandru il-kobor tiegħek. Fit-tifkira ta' Marija addolorata li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bħalma tifset il-glorja ta' xbubita tat li d-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġlej jitrelu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewiet, flimkien ma tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima flimkien intennulek. Għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismawitu l-art mimlija bil-glorja tijek, osanna fil-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offertej bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibatej ħal ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċej, reġa rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċej ta' demmej, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmejn kollha għal-maħfra tad-dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Salvana into salvatur tad-dinja għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-isfijiet u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Tiġi saltina ikun daqli li trinti,
kun dak li trid inti fis-sema ħobżna ta' kuljum. Atina idnu bitta idnu bitta aħna l-konna Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnobietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu Kristu illi bidbatija tiegħu fdina u feda id-batija tagħna. Ħen jien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejd biss kelma waħda u r-roħ tiegħi tisfam fejqa. Se jkollna diversi saċerdoti imqasma mal-pjazza u għalhekk biex inżommu id-devozzjoni ersqu lejn l-iktar wieħed qrib tagħkom. Fil-waqt inħeġġixkom biex flimkien mal-kor tagħna mill-karti roża li qassamnilkom inkantaw il-numru 4 il-kol ta' fuqha. Ħenna lina, ħenna lija. Iswa tal-bi kun
poplu tiegħi biex għaddi għas-sedina. Għalik jien ġejt imsalla, turrija minn ġid qalbek somina. Mill-Eġittu ħriġtek u salvajtek, fid-deżert bil-manna jiena tfajtek. Għal-mewt ikkundannajti, mas-salib inti salvati. Poplu tiegħi, ejdi biex għaddi għas-sedina. Għalik jien ġejt imsalla, turrija minn ġid qalbek somina. Kellek bżonn xi ħaġa u ġħaltilek, għalija jintom tibli u jien bissirek. Il-lanza ftaħli ġembi, minn tajtek laħar tartateni. Poplu tiegħi, ejdi biex għaddi għas-sedina. Għalik jien ġejt imsalla, turrija minn ġid qalbek somina. U mossa bil-wifa biex jekk joġobkom ngħidu t-talba tal-aħħar. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramentej tal-fidwa ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna u niftakru fid-doluri tal-Verġni Mqazza Marija intemmu fina għal ġejt tal-Knisja dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qabel ma natikom il-barka, illum ħbib tiegħi jaħbat is-60 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali ta' wieħed mis-saċerdoti tagħna, Dom Mikiel Attard, illi miet fama ta' qdusija. Wanna l-fejn nroddu ħaj lill-Alla illi lil din il-Knisja f'Għawdex żejjina bat sabiħ ta' saċerdoti kanonizzabbli. Imma ewlieni fosthom huwa Dom Mikiel. Il-proċess tal-beatifikazzjoni wasal biex jintemm imbagħad nibgħatu Ruma. U peress illi il-Knisja titlob illi biex tiddikjara persuna beata qaddisa
irrid ikun hemm miraklu bħala qisu konferma minn fuq minn Alla tal-quddusija ta' dik il-persuna. Illum jiena nixtieq nagħmel appell lill-Knisja tagħna lilkom ħalli tħabbtu fuq il-bieb ta' Dom Mikiel u tolbuh grazzja biex Alla l-imbierek jagħmel il-miraklu. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll Ikun imbierek isem il-mulej. minn issa u għal dejjem L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ir-roddu ħajr. lill-Alla. Issa ejjew il-koll flimkien nimxu ma' Marija wara s-seba' duluri tagħha sakemm inħejju ruħna sabiex nieħdu sehem fil-pellegrinaġġ penitenzjali bl-istatwa addorata. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.